Il-belt storika tar-Rabat għal darb'oħra kienet il-qalba tal-kultura u l-identità Maltija permezz tal-attività Rabat Sacrum. Din il-festa kulturali u storika ġabet magħha eluf ta' viżitaturi li gawdew esperjenza unika, ispirata mill-era tal-gwerra u mill-wirt sagru tar-Rabat. Il-programm kien mifrux fuq diversi siti ta' valur, fosthom il-Knisja Konventwali u l-Kunvent ta' San Franġisk ta' Assisi, il-Kappella taħt l-Art ta' Santa Marija Maddalena, ix-shelters tal-gwerra fil-Mużew Kolleġjat ta' Winjakurt, il-Kunvent ta' San Mark, l-Arkivji Nazzjonali f'Santu Spiritu u l-Isptar Storiku ta' Sawra. Dawn il-postijiet taw lill-pubbliku ċansa biex jerġa' jiskopri ġawar moħbija u stejjer ta' kuraġġ u sagrifiċċju. Wieħed mill-elementi li spikkaw kienu reenactments mill-Victory Kitchen għall-attakki mill-ajru, bars tal-epoka u stejjer ta' Malta at the War. Kien hemm ukoll wirjiet ta' armi, vetturi u tamir militari, kif ukoll suq ta' artiġjani Maltin li żiedu kulur u moviment. One News żar ir-Rabat il-ħadd filgħodu u tkellem mal-organizzatur ta' din l-attività. Il-bieraħ kien hawn miżgħut bini sippakjat billi kellna wkoll Candle by Night il-katakombi Roman Villa u posti ieħor fl-Imdina u kif ukoll għandna ħafna artiġjanat u postijiet miftuħa, speċjalment l-Isptar ta' Sawra, għandna l-Konvent tal-Franġiskani fejn hemm wirja, u mbagħad għandna Santu Spiritu fejn hemm l-Arkivji hemm wirja oħra fuq il-gwerra u kif ukoll il-Kunsill Lokali hemm il-wirja oħra tal-pittura, kif ukoll ftaħna l-kantina ta' Santu Wistin, kantina tal-Inbit. Tkellimna wkoll mas-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus. Attività ta' suċċess fejn in-nies esperjenzaw dak li għandna r-Rabat teżori moħbija li esponejnihom biex prattikament kulħadd ikun jista' iżurhom u japprezza l-istorja u l-identità ta' pajjiżna. Tkellimna wkoll man-nies preżenti dwar is-sbuħija tar-Rabat li ħarġet waqt din l-attività. Very nice, exciting. Ma kienx naf li għawdi l-pjazza, s-sultu niġi l-Imdina. Ġejna dawra sawu, ġejna naraw għal-ġmilli għaw, ġejna għodu bela kafe għaw. Għaxaw bħallu maħna għek. Dum neġu biex noħorġu pajjiż kwiet. Esperjenza biex titgħallem ukoll li għandna bżonna. Ġibt titfalu biex jaraw hawn ħafna sabiħ u opportunità lihom biex ovvjament jaraw affarijiet antiki kif kienu jieħdu dak iż-żmien. Eżatt,